Nasib mhux għalfejn ngħidilkom kemm ninfluwenzaw il-xulxin. Ngħixu f'soċjetà m'ħanniex eremiti, u kull fejn immorru u ma' min niltaqgħu b'xi mod jew ieħor norku lil xulxin, għat-tajjeb jew għall-ħażin. Anke mill-tnissil tagħna infatti tarbija li għadha fil-ġuf diġà għandha ċerta karatteristiċi illi wirdet mingħand il-ġenituri tagħha. U hekk l-omm li ġorr it-tarbija tagħha fil-ġuf, jekk tieħu droga, il-tarbija tagħha wkoll se toħroġ influenzata mill-lat mhux tagħha nfisha imma tal-omm. U nistgħu nibqgħu nsemmu eżempji hekk kemm l-influenza ta' wieħed fuq l-ieħor. Ġenituri naħseb jiena hija influenza maġġura, però anke fil-familja illi fiha trabbejna naħseb jiena il-kol kemm aħna xi ftit jew wisq ħadna mid-drawwiet u l-konsuetudnijiet u l-idjosinkrasiji ta' dik il-familja. Jiena nagħmel hekk għax fil-familja tiegħi hekk konna nagħmlu. Allura jekk jiena waqt l-ikel fil-familja konna nitfewqu, tajjeb, jiena ħriġt hekk. U nistgħu nsemmu affarijiet tajbin, affarijiet ħżiena illi ħbieb ukoll naħseb jiena mhux taf xella postu Pawli jgħidilna illi l-kumpanija ħażina tħassar il-morali tajba. Naħseb jiena narfu l-importanza ma' min tagħmilha. Ma' min tagħmilha. Anke mis-sirjietna mill-antik għalmuna ngħidu għajli ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. U min jagħmilha mal-zopp elu is-sena isir bħalu. Naħseb hija xi ħaġa evidenti kemm ninfluwenzaw xulxin anke kollegi fuq il-post tax-xogħol, jekk inti qed taħdem ġo fabbrika ġo uffiċċju fejn kulħadd huwa għażien, letarġiku, jiskarta ħajkollok ukoll it-tentazzjoni li tagħmel bħalhom. Però jekk hemm qed taħdem f'ambjent fejn kulħadd huwa inċentivat, motivat biex jagħti l-ħer tiegħu, inti kważi mingħajr ma trid ħatistħi jekk tinqata' lura u ma tagħmilx bħalhom. Nistgħu nsemmu wkoll saħansitra ir-raħal fejn ngħixu jinfluwenzana. Tgħidli possibbli? Iva, jekk inti mill-mellieħa għandek ħabta tgħawweġ u ma titkellimx bħal nies minn taslima pereżempju. Huma affarijiet li x'int taħsibhom tgħid kos kemm anke l-pajjiż. Anke l-pajjiż. Ma naħsibx li l-Ġermanja għandha biss fama illi niesa huma nies dixxiplinati. Naħseb ekku b'mod in ġenerali, però mbagħad hemm pajjiżi li wkoll issibhom għażenin pereżempju. Nistgħu nibqgħu nsemmu kemm l-eżempju x'qegħdin naraw il-ħaddieħor jagħmel jew x'qegħdin nisimgħu jgħid kemm ta' bilħaq jaffettwana. Il-ħasra hi illi anke ġieli niltaqgħu ma' eżempji ħżiena, eżempji illi għandhom ħabta iħassruna, jixħtuna lura spiritwalment. Hawnhekk ridu ta' bilħaq narfu li iva hemm min qiegħed jipprova jagħmlilna sotto gamba, qed jagħtina gambetta bil-ġil tiegħu, bl-attitudni tiegħu, bid-diskors tiegħu. U diskors imħassar, jew bl-imġiba tiegħu. Il-Bibja issemmi diversi nies u żommhomlna bħala eżempji biex aħna ma nagħmlux bħalhom. Ma nagħmlux pereżempju bħalma għamel Balaam jew Kore, forsi nies li ma nafx jekk smajtux bihom, però ċertament smajtu b'Ġuda l-Iskarjota, tajjeb, Bibja tpoġġih bħala eżempju ta' raġel illi kien privileġġjat ħafna, kellu ħafna opportunità u x'għamel biha dik l-opportunità ta' bissieq. Ma użajiex tajjeb. Irridu noqogħdu attenti illi ħaddieħor illi jkun qed jagħtina eżempju ħażin ma nitkaxkrux minn dak l-eżempju. Saħansitra l-Bibja semmu wkoll l-anġli illi dimbu poġġihom bħala eżempju għalina biex aħna ma nirribellawx kontra Alla illi ħalaqna.
Bittra tiegħu Ġuda jgħidilna illi l-anġli li ma żammewx l-ewwel post tas-seta tagħhom ma telqu martom. Alla żammhom marbutin fil-ktajjen ta' dejjem fit-tlamijiet għal ħaq tal-jum il-kbir. Hekk ukoll Sodoma u Gomorra. Issa ħajsemmu wkoll każ storiku li huwa stabbilit x'ġara f'dawn il-bliet ta' Sodoma u Gomorra u l-bliet ta' madwarhom li tawa għaż-żena u ntelqu għad-dnubiet kontra n-natura dawn qegħdin bħala eżempju waqt li jieħdu l-kastig tan-nar ta' dejjem. Alla bqiegħdu bħala eżempju qed jgħidilna ħarsu x'ġara fil-każ ta' Sodoma u Gomorra li Alla eridhom katastrofi immedjata u l-istess ħaġa jiġrilhom dawk illi jimxu fil-ħażen bħalhom. Ġifieri dawk li huma qegħdin ħajdu hekk fir-rotta tal-ħażen jridu noqogħdu attenti li ma jkaxkruniex magħhom. J.C. Ryle għandu kwotazzjoni ta' min jirrifletti ħafna fuqha. Fejn li meta tagħti lit-tfal tagħlim tajjeb, mhux biss lit-tfal imma wkoll lil sħabek huma min huma, meta ma tagħtix lit-tfal tagħlim tajjeb. Skużawni, meta tagħti lit-tfal tagħlim tajjeb u eżempju ħażin tkun qed tagħmlilhom sinjal brasek biex turihom it-triq. U fl-istess ħin taqbadhom minn idejhom u tmexxihom fil-modi għall-infern. Ħafna drabi dak li ngħidu bil-sienna huwa effettiv xejn paragunat mal-imġiba li ħaddieħor ikun qiegħed jara fina. Waħda mill-twissijiet solenni li ħarġet minn fom Sidna Ġesu Kristu kien propjament dwar l-iskandlu. Meta wieħed bl-imġiba tiegħu ikun qiegħed ifixkel u infatti l-kelma skandalon dik li tfisser tfixkil. Poġġej ġebla għax ħaddieħor ħajgħaddi minn dik it-triq ħajtfixkel u jaqa' mal-art minħabba dak it-tfixkil. F'Mattew 18 Ġesu jgħidilna li kull min jiskandalizza jew ifixkel wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija. Aħjar ikun għalih li tiddendel ġebla ta' mitna monqu u jereq fil-qiegħ tal-baħar. Qegħdin naħseb jien allura hija twissija inkwantu aħna bħala kongregazzjoni bħala knisja. Bl-imġiba tiegħek, b'dak li qed tagħmel u tgħid, aħna niltaqgħu flimkien regolarment, qiegħed issaħħaħ jew iddajjef il-ħaddieħor. Qiegħed tispira l-ħaddieħor jew qiegħed isek peace fuq l-ispirtu tiegħu li qiegħed iżommu lura. Ġesu jkompli jgħidilna jaħassra għad-dinja jew gwaj għad-dinja minħabba l-iskandli. Għax jeħtieġ li jiġru l-iskandli. Iżda gwaj għal dak il-bniedem li minnu jiġu l-iskandli. Ma rridx inkun jien illi b'xi mod infixkel jew indajjef jew nixħet lura lil Kristjani ieħor u minnu. Hawnhekk naħseb jiena għandna ħafna lok għal riflessjoni. Ovvjament bħalma nistgħu nagħtu eżempju ħażin, nistgħu u hekk aħna msejħa illi nkunu mudell tip għal ħaddieħor. Dak li jkun ħares lejna mhux għax aħna ħansiru atturi minħabba n-nies. Għanidu ngħixu tajjeb għal ġieħ ta' Alla u fil-preżenza ta' Alla. Fil-privat u fil-pubbliku, fid-der u fil-moħbi qed ngħix ħajti quddiem Alla. Imma Alla nnifsu qed jgħidli illi kif il-kwalità tal-mixja tiegħi se tirrifletti fuq ħaddieħor. Se taffettwa l-ħaddieħor. Għalhekk il-fatt li aħna nistgħu nkunu modelli l-ħaddieħor jimitana. L-ħaddieħor jikkopja iva għax aħna nies aħna ħlejja li nitgħallmu billi nikkupjaw il-ħaddieħor. Jekk titgħallem tpitter pereżempju l-aħjar mod huwa li jkun hemm pittur u taraħ kif qiegħed ħallat u kif qed jirnexxielu ħax il-kuluri u kif qed japplikhom bil-pinsell
u kif kultant juża sebaw u kif kultant juża xi materjal u allura qed taraħ jibni bil-mod il-mod dan il-kwadru sabiħ. U inti allura mbagħad ħad esperimenta u tipprova tagħmel bħalu u hekk titgħallem. Tajjeb tifla kif titgħallem is-sajjar l-aħjar mod huwa li tara lil omma fil-kċina kif tagħmel biex tħallat biex tħejji l-borma u dan affarijiet kollha. Aħna nitgħallmu l-aktar mod effettiv u l-aktar popolari u l-aktar użat b'mod spontanju li kważi qas inkunu qegħdin konxi li qegħdin nitgħallmu b'dan mod huwa billi nikkupjaw. Nikkupjaw. U allura Alla qed isejħilna biex inkunu nservu ta' modelli. L-ħadd ieħor li jafna, li qed jiltaqa' magħna, li qed jgħix taħt l-istess saqaf magħna, tajjeb, fil-dak li qed jara u jisma' minn għandna ikun ta' inkoraġġiment, ta' tisħiħ għal fidi tiegħu. Din tapplika wkoll bħala knisja. Pawlu meta kiteb lit-Tessalonikin bħala kongregazzjoni. Faħħarhom, rikmandhom, kellu tifħir għalihom il-dawn nies. Għaliex jgħidilhom illi intom sirtu tixbħu lilna u lil mulej billi lqajtu l-kelma b'ħafna niket jew b'ħafna afflizzjoni bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. U hekk sirtu eżempju għal dawk kollha fil-Maċedonja u fl-Akkajja illi jemmnu. Ħaġa sabiħa immens dak li qed jgħidilhom. Belt waħda fil-Greċja ta' dak iż-żmien kienet mudell għal Greċja kollha l-Maċedonja u l-Akkajja huma żewġ partijiet maġġuri li jiffurmaw il-Greċja. Pawlu qed jgħidilhom illi ara l-oħrajn semgħu bikom u tant qed isibukom ta' ispirazzjoni. Li qegħdin iħarsu lejkom għax intom infuskom sirtu tixbħu lilna. Intom imitajtu lilna u issa mħadd ieħor li qed jimita lilkom. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Li aħna bħala Knisja Evanġelika f'pajjiż bħal tagħna nkunu knisja mudell għal knejjes evanġeliċi l-oħra. F'kull sens, fit-dottrina safja, fl-imħabba, fil-ħnina li nuru, fil-fedeltà tagħna li nkunu knisja eżemplari. F'kull sens. Imma wkoll bħala individwi. Bħala individwi. Mill-qari li qrajna dalgħodu. Ittra qasira kważi jiena ħansejħilha postcarding, tanti qasira. Ġwanni kiteb nota ċkejkna tajjeb lil Gajus il-Maħbub. U isemmilu fost oħrajn żewġ min-nies illi dwarhom ħlif is-sentenza dwar wieħed u sentenza dwar li ma nafu xejn aktar fil-Bibja kollha. Wieħed jismu Diotrefes u l-ieħor Demetrius. Diotrefes isemmih bħala wieħed illi rridu noqogħdu attenti li ma nkunux bħalu. Ktibt lill-Knisja me Diotrefes li jrid jidher li hu l-kbir fostkom ma jilqaniex. Għalhekk meta niġi niftakar xi qed jagħmel ipaċċ kontra tagħna bi kliem ħażin u mhux kuntent b'dan lanqas ma jilqa' lill-aħwa u l-dawk li jridu ma jħallihomx jitkeċċihom il-Knisja. Dak kien bniedem minn fuq bih innifsu, gburi, superf u jidhirlu illi kif jgħidu għandu jsir kollox. Bniedem arroganti. Illi qed jippoża bħala Kristjan u Ġwanni qiegħed jafża lil dan Gajus u qed jgħidlu isma' dak huwa eżempju ħażin. Mill-banda l-oħra però mbagħad Demetrius. Demetrius għandu xhieda tajba minn kulħadd u mistewwa nnifsu. Iva natuh aħna wkoll xhieda u inti taf li x-xhieda tagħna hija minnha. X'għamel tajjeb da Demetrius ma nafux. Ma nafux, ma Ġwanni qed jirrikmandah u qed iżommu bħala mudell għal dan Gajus. Fi ftit kliem lil Gajus jgħidu Maħbub timxix fuq il-ħażin jew tikkupjax il-ħażin imma kopja it-tajjeb. Ġifieri f'kull minuta ta' ħajjitna aħna fejn aħna. Aħna influenzati jew mill-ħażen jew mit-tajjeb. Walla jżommna responsabbli. Avolja forsi trabbejna f'familja fejn
ma kienx hemm biża' t'Alla u fejn kien hemm id-da u l-kliem pastas u rċevejna ħafna eżempju ħażin u mħassar, Alla xorta waħda jżomm lilek responsabbli. X'għamilt dik l-influwenza? Ħallejta tħassrek jew irreżistejta? Fil-waqt li dawk in-nies li Alla fil-provvidenza tiegħu qed ipoġġi fostna u qegħdin nitħaltu magħhom illi għandhom ħanejdu hekk xi ħaġa li tibbrilla fihom. Huma nies li ġenwament iħobbuh il-Alla u jridu servuh. Dawk in-nies Alla poġġihomlok bħala ispirazzjoni għal ħajtek. Titraskurahomx. Pawlu lil Timotju ipoġġih intis dwar Timotju kien infatti Pawlu ħalli f'Efesu biex jirranġa ħafna problemi fil-Knisja u joll il-level tagħha. Però f'nofs litra li kitiblu jgħidlu ħalli ħadd ma imaqda l-żożija tiegħek. Imma kun int eżempju għal dawk li jemnu eżempju, għal dawk li jemnu. Il-għaliex it-teorija ħafna nies isibuha diffiċli biex jifmu kliem astratt. Pereżempju, kun paċenzjuż. Ma kif? Mhux aħjar turini. U lil Timotju qed jgħidlu kun int eżempju. Jiġifieri il-ħajja Kristjana imlaħma, konkretizzata, miġjuba viżibbli quddiem kulħadd. Quddiem nies oħra li għafuk. Eżempju fil-kliem, fil-imġiba, fil-imħabba, fil-spirtu, fil-fidi, fis-safa. Si? Eżempju l-hawnhekk fid-diskors tagħna. Diskors illi jinfluenza ħafna. Jista' jkun diskors korrott, jista' jkun diskors edifikanti dak li jkun tenkoraġġih, tollih, issaħħu. Timotju kien mexxej fil-Knisja, però mhux kulħadd huwa f'pożizzjoni ta' mexxej meta taħsibha daqsxejn. Minnu missier u għandu arwilt wieħed mhuwiex mexxej, m'għandux ikun hu wkoll eżempju għal tarbija jew it-tifel li Alla taħ. U dak li forsi huwa għalliem fi klassi, jew forsi fena fjena huwa supervisor ta' setta min nies. Kulħadd għandu l-isfera ta' influenza u xi ħadd li qed ħares lejh u jippretendi minnu li jsib tisħiħ morali għal ħajja tiegħu. Kif nafu l-eżempju ikaxkar, mhux vera. Kemm il-darba smajnija. Jew smajna l-istorja ta' dak il-missier illi fil-waqt li tipajjeb is-sigarru qiegħed jipponta subaħu jgħajjad mat-tifel tiegħu biex ma jpejjebx. Pawlu qal l-istess ħaġa lil-Lut ta' żmienu meta qalilhom intom li tippritkaw biex ma tisirqux, tisirqu it-tempji intom. Intom li tajdu la tikkommettix adulterju int? Bħalmu miktub. Li sem Alla huwa mżeblaħ fost il-pagani minħabba fikom. Si meta mid-diskors tagħna huwa fjorit, huwa sabiħ, huwa mwarrad, huwa mimli sentimenti sbieħ, mentri fil-prattika tagħna m'hemmx xi sostanzja. Aħjar ma titkellem xejn, aħjar ma tgħid xejn. L-eżempju huwa dak li ikaxkar. Sibċi kwotazzjonijiet sempliċi però naħseb jiena jagħmlu l-punt tagħhom. Il-preċett jiġifieri meta inti tgħid sentenza, imxi bl-imħabba. Dak huwa l-preċett. Tajjeb? Tajjeb illi kieku turini. Għallimni kif nimxi bl-imħabba. Billi inti taħfer il-ħadd ieħor, billi inti tkun paċenzjuż ma' ħadd ieħor, billi inti titenna fil-verità tissapportih dak li jkun, tibqa' konfidenti dwaru, titlob għalih, dik hija l-modja tal-imħabba. Allura l-preċett huwa fid-dien ma l-eżempju huwa tad-deb. Bl-ordni tiegħek tista' timbotta. Ħafna ġenituri jagħmlu hekk. Biex jordnaw u juru
illi huma ġenituri għandhom awtorità. Bl-ordni se timbotta, iżda bl-eżempju tiġbed. It-tagħlim jiskeċċja u l-eżempju jbitter. Tagħlim waħdu huwa sempliċi sketch. Raffa għandek diber outline ħajdu hekk. Ma bl-eżempju għandek il-pittura sieħa. L-eżempju nkunu qegħdin ngħidu il-ħaddieħor illi dak li qed ngħidlek tista' tattwah. Tista' tagħmlu reali f'ħajtek. Għaliex ħares lejja, jien innifsi qed nagħmlu. Wara aqwa inċentiv. Dak li jkun qegħdin ninkoraġġuh fil-modija tal-qdusija u tal-fedeltà li Alla billi npoġġu lil nfusna bħala nies attwali illi attwalment qegħdin nagħmlu hekk. Allura lil min se nimitaw? Bħala Kristjani l-ewwel u qabel kollox u preminentament Sidna Ġesu Kristu huwa il-mudell għal ħajjitna. Huwa dak illi lejh iridu nħarsu kif nafuh il-Ġesu nafuh mill-karattru illi penġewlna Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni. 4 kodba fundamentali illi rridu nitgħawmu fihom biex għax hemmhekk niltaqgħu ma' Ġesu kif inhu, kif irreaġixxa fiċ-ċirkostanzi tiegħu, kliemu kif kien, l-imġiba kollha tiegħu, il-karattru tiegħu. Forsi xi wħud minnkom qraw ukoll il-ktieb famuż mill-Medjuevu L-Imitazzjoni ta' Kristu ta' Thomas à Kempis. Ktieb illi ħafna minnu huwa tajjeb għax jurik din il-dmir sagrosant u ewlieni li aħna nimitaw lil min? Lil Kristu innifsu. Fliema u qasma. Ċertament fit-tnejn illi Ġesu nnifsu jaċċentwa l-ewwel waħda meta kien għadu kif ħasel riġlejn l-apostli. Wara li ħadd minnhom ma voluntirja u qal isma' ħadd mu ħajmittideħ mela ħammittideħ jiena. Tajjeb, kulħadd baqa' jippretendi li jkun servut, kulħadd baqa' mal-mejda paxxut. U Ġesu neħħa weġu għamel xugaman madwar qaddu mela friskatur bil-ilma u beda wieħed imma mbagħad meta ntlaqtu fil-kuxjenza tagħhom. Għaliex fallew mid-dmir illi jaqdu lil xulxin, Pietru qallu mura jien taħsil li riġlejja hemm issa taħt wisq. Għandna nkunu predisposti illi f'kull ċirkostanza fid-dar illi tagħmel dawk il-faċendi żgħar ta' qadi. Illi inti qed tagħmilha faċli aktar il-ħaddieħor biex jgħix miegħek. Għaliex għax qed isservih. L-idea ta' servitudni ma tinżilx tajba fis-soċjetà tagħna. Is-soċjetà tagħna tippromuovi ħafna illi inti tasserixxi id-drittijiet tiegħek. Smajt soda l-aħħar minant għallima, fejn qalt li kienet fi klassi u kien hemm xi ħadd b'diżabilità u għatu xi ħaġa u l-għallima qalet lill-student iġborielu. U wieħed ħadd ma rid jiġborielu. Ħadd ma rid jiġborielu. Għaliex ħadd ma rid jaqa' li servi lil ħaddieħor. Din hija s-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha, hekk iridu nkunu. Jew aktarx bħal Sidna Ġesu Kristu meta qal illi jien ma ġejtx biex inkun servut. Ma ġejt biex inservi u biex nagħti ħajti fid-dwa għal ħafna. Appuntu meta dak il-lejl meta ħaslilhom riġlihom kienet xi ħaġa rikjesta fis-soċjetà ludija peress li meta timxi barra tħammet saqajt bit-torba tajjeb u allura meta jersu mal-mejda jinħasslu saqajhom u mbagħad jibdew jieklu. Ġesu għallilhom dakinhar intom sejħuli mgħallem u mulej. U sewwa tgħidu għax hekk jien. Jekk jien mela il-mulej u l-mgħallem tagħkom ħsiltilkom riġlejkom, intom ukoll għandkom taħslu riġlejn xulxin għax jien tajtkom eżempju. Kien ilu iservihom
Vera matul il-ministeru. Diversi mirakli fejja l-Om Pietru, x'mamilx fil-qadi tiegħu. Hawnhekk però qed jispeċifika u qed jgħidilhom jien tajtkom eżempju biex bħalma għamiltilkom jien hekk tagħmlu intom. Ġesu mhux qed jgħidilna li rridu nerġgħu nibdew il-ħasil tar-riġlejn. Ma qed jgħidu ħudu dal-azzjoni tiegħi bħala mudell għalikom. Illi flok ma toqgħodu ġebdu l-pensijiet u tajdu għax jien superjuri u jien aħjar għalik u jien suppost tagħmel tal-pjaċir, kunu predisposti. Ħudu l-inizjattiva biex taqdu lil ħadd ieħor. Int fejn int fid-dar barra d-dar fuq ix-xogħol illi servi tkun qiegħed tixbaħ u tikkopja lil Sidna Ġesu Kristu. Però hemm qasam ieħor daqstant importanti. Għandna ngħixu f'dinja li ħafna drabi hija inġusta, vera? Hija inġusta. Għalija hija osservazzjoni ovvja illi pereżempju jekk inti tajjeb u responsabbli u tagħmel xogħolok sew, flok ma taqla l-prosit, ħafna drabi x'jiġri taqlaħa fuq rasek iżjed u iżjed. Għax ta' fuqek qabli jgħid dan ħaġa u joqgħod għal kollox. U allura il-trattament inġust li nirċievu minn ħadd ieħor ħafna drabi huwa jiġina b'mod regolari. Kif se nirreaġixxu meta ħadd ieħor jittrattana inġustament? Meta aħna f'qalbna ngħidu ma mhux fair, kif qed jagħmel li mhux fair. Kif ħanagħmel? Nirribella? Nitmasħan? Nagħmel f'qalbi? Nipprotesta? Ġesu jagħtina eżempju. Ġesu hawnhekk ċertament huwa l-aqwa u l-uniku modell li nistgħu nsegwu jekk irridu ngawdu s-sliem tiegħu. L-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 2. Vers 21 jgħidilna għax intom għal dan kontu msejħin, għax Kristu wkoll bagħat għalina u ħallilna turija biex nimxu fuq il-passi tiegħu. Ġew waħda mill-iskopijiet li ħala Ġesu sofra matul ħajtu kollha, ma partikolarment u speċjalment meta salbuh fuq l-għoda tas-salib. Pietru qed jgħid li dan għamlu biex iħallilna turija jew eżempju. Ovvjament mhuwiex l-iskop maġġuri għalfejn miet fuq is-salib. Miet fuq is-salib biex jaqlanna l-maħfra, biex jiġġustifikana biex jagħtina ħajja eterna, biex jaqlanna wirt miegħu fis-salta ta' smewiet. Però iva, Pietru bir-raġun jgħidilna ħarsu lejn kif ġab ruħu Ġesu waqt il-passjoni tiegħu. Kif ġab ruħu? Jikkwotalna minn Iżajja fejn jgħidilna illi bħal naġa quddiem min iġizza Ġesu ma fetaħx fuq. U li ma għamel l-ebda dnub, ma kellu ebda ħtija għalfejn ittrattaw hekk. Ma għamel l-ebda dnub u li ma nstab l-ebda fuq fommu u li meta kien imħajjar is-soldati għajruh, l-iskribu l-Farizej fuq il-Golgota, kemm għajruh u insolentawh u għallulu inżemu fuq is-salib jekk tridna nemmnu fik, jekk inti bin Alla, vera, kemm għajruh. Ma rġax għajjar. U li bata u ma jeddiċ. Iżda reħa ruħu fidejn dak li jagħmel ġustizzja skont is-sewwa. Ġesu fada falla. U din naħseb jiena hawnhekk għandna muftieħ jekk ta' bilħaq irridu ngħixu fit-tranquillità tal-qalb. Ħuda bħala xi ħaġa bonfatt illi se tkun maltrattat, majjar, insulentat, in-nies jimxu miegħek inġustament u mhux se jtuk il-krettu li ħaqek. U allura arma li kien nifsek minn issa x'ħad tagħmel? Kif ħad irreaġixxi? Ikkopja l-Ġesu Kristu. Pietru nifsu qed jgħidilna Ġesu għalhekk għaddem dik il-passjoni biex iħallilna eżempju ħalli nimxu fuq il-passi tiegħu. Bażikament ma pattijiex, ma vendikax ruħu, imma għal kontrarju missier aħfrilhom għax ma jafux il-qalb ġwejda, il-ħnien, għal-kumpassjoni ma' nies illi kienu qegħdin joqtluh. Kapaċi li ikollna nrawmu fina tal-ispirtu kapaċi, naraw Stifnu li jagħmel l-istess ħaġa. Qegħdin ħaġruh
U Stefanu jappella l-ismawiet u jgħid mulej Ġesu il-Ispiritu tħoddulhomx dan id-dub. L-eżempju ta' Ġesu huwa superb u għandu jqanqalna. Jqanqalna mqar bis-sens ta' gratitudni. Kristu kisibna lih innifsu bil-passjoni tiegħu. Kien jaf x'inhi d-batija, imma l-ferħ qiegħed qudiemu bata s-salib mingħajr ma qis xejn il-għajb. Issa Alla jaf ukoll li aħna il-Ġesu qatt ma rajnieh u Pietru jammettija. Jgħid aħna intom li ma rajtuhx tħobbu, intom li ma tarawx għalissa temnu fih. U taqalaw lan tal-fidi tagħkom li s-salvazzjoni ta' ruhkom. Jiġifieri Pietru kien wieħed li raħ, messu, tkellem miegħu, semgħu Ġesu, imma aħna le. Allura Alla jaf illi bħala nies li għandna għajnejn u idnejn u qegħdin ngħixu f'dinja solida, irridu kieku xi ħadd jew xi wħud li nistgħu ħarsu lehom u appuntu l-Iskrittura tirrikmanda dil ħaġa. Pawlu jagħmilha mal-Korintin u ma' knies oħra fejn kemm il-darba jgħidilhom għalhekk mela ixbħu lili jew aħjar kunu imitaturi tiegħi, mhux għax ried bħalli kieku joftomhom minn Ġesu Kristu jew itelfilhom l-attenzjoni tagħhom fuq Ġesu Kristu. Infatti fil-ewwel Korintin 10 jagħmilha ċara x'kien l-iskop tiegħu bħalma jiena noġob lil kulħadd f'kollox. Mhux infittex dak li qabel lili, imma dak li qabel lil ħafna biex ikunu salvati. Allura mela ixbħu lili bħalma jien ukoll nixbaħ il-Kristu. Dak l-iskop tiegħu. Pawlu kien jaf li skont il-grazzja ta' Alla li ħadmet fih u avvanza spiritwalment. Fejn qabel kien ipokritu issa s-sinċerità ta' Alla illi timmotivah. Fejn qabel kien midaj, issa id-diskors tiegħu wieħed safi, wieħed pur. U f'dan fejn Pawlu qed jgħidilhom ixbħu mela lili bħalma jiena nixbaħ il-Kristu. Jiena ħares lura u nista' ngħid illi kien hemm nies illi influenzawni bl-eżempju brillanti illi tawni. Ray Lench wieħed minnhom, Ray Hoover, u nista' nsemmi oħrajn. Nies li ltqajt magħhom xi wħud minnhom għadhom qed niltaqa' magħhom regolarment, illi iva jispirawni ħares lihom u ngħid wow, il-grazzja ta' Alla kemm kbira. Ara kif niftakru li kien jitkellem pastas, kien jidaj, imissa ma għadux. Issa il-kliem minn fommu u għamimli bil-grazzja u kapaċi iwieġeb u kapaċi jgħin l-ħattijħu bil-sienu. Illi aħna nżommu nies, iva, illi narawhom illi huma nies ta' stoffa, nies ta' kwalità fil-fidi tagħhom u nħarsu lihom bħala nies illi denjament għandna nirċivu. Ovvjament, iva, ħadd ma wasal, imqal l-Apostlu Pawlu, imqal lill-Filippin jgħidilhom mhux għax jien il-ħaqt it-tmiem jew sir diġà perfett. Imma ninsa ħwejjeġ ta' wara u nħarsu l-qudiem le ħwejjeġ quddiemi. Ġifieri assoluta perfett bħal Ġesu, le. Imma illi it-timbru tal-karattru ta' Ġesu kapaċi jkun it-timbrat fina iva. Iva. U ngħidha għal xina nemmen fix-xogħol tal-Ispiritu Santu. Nemmen l-Ispiritu Santu kapaċi jqaddisna. Meta ngħidu jqaddisna xi ġifieri? Ġibna nixbħu il-karattru sabiħ u eċċellenti ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta naraw nies anke l-fatt meta taqra biografija. Iħobb naqrom jiena. Biografija ta' missjonarji ta' fenna fjena. Nies li ħadmu fl-għalqa tal-mulej li jispirawk. Li fl-aħħar tal-tip tajt wow, x'kapaċi Alla jagħmel b'sempliċi bniedem. Siti Stad, per eżempju, illi kellu karriera brillanti fil-baseball, brillanti, ċeda kollox mar fil-qalba tal-Afrika bħala missjonarju. Siti Stad li qal jekk Ġesu Kristu Alla u mitalija mela m'hemm ebda sakrifiċċju li huwa kbir biżgħet ħalija biex nagħmel għalih. Huma nies li jisperaw qatt ma tqajt magħhom. Imma qegħdin hemmhekk u l-Iskrittura hija miżgħawda
b'dawn it-tip ta' karattri illi aħna għandna ħarsu l-hom Elija. Meta inti tħossok qed tgħix waħdek f'soċjetà imħassra, Elija kien. Ara kif ġabruħu, ara x'għamel, ara kif irreaġixxa. L-istess ħaġa nistgħu nsemmu il-profeti, Ġeremija. Min xiex m'għaddiex il-biki li beka, il-kumpassjoni li wera mal-poplu tiegħu. U x'riżultati ra? Kważi xejn. Kważi xejn. Ma kien fidili Alla. U bniedem li kapaċi nimitawh. Imma anke nies ħajjin, nies iltaqgħu magħhom. Illi Alla poġġihom hemmhekk mhux b'kombinazzjoni, mhux b'koinċidenza, ma biex aħna ħarsu lejhom ngħidu Alla ħadem fihom hekk, l-istess Alla kapaċi jaħdem ukoll fija. Allora se nikkonkludi billi ngħid, billi nsaqsik, x'qed jaraw fik in-nies? Speċjalment rabati dak li jafuk, x'qed jaraw fik? Qed jaraw ankra jew ċaqlembuta. Qed jaraw persuna soda, persuna li moralment hija f'posta, jew wieħed li huwa bin-nur. X'qed jaraw fik? U kemm inti konsistenti fl-eżempju illi inti tixtieq tagħti l ħadd jew kemm inti konsistenti. Meta jgħid konsistenti għalli forsi tagħmel xahar li trażżan il-sienek u ma mbagħad taqbiżlek waħda u sew. Qed tifhem. Il-fama tiegħek ma dawk in-nies illi ġarbu il-vulkan li raw fik. Kif ħajbqgħu jiftakruk? Il-konsistenza hija importantissima. Jekk jiena nkun f'restorant u jġib li platt sabiħ bil-laħam u ċips u l-affarijiet, imma mbagħad nara mqar dubbiena waħda. Dak il-platt ma rridux. Nipprefer biċċoħobs bil-ġobon minn dak il-platt sabiħ għaliex huwa marraq. Huwa marraq. Meta ngħid kemm inti konsistenti. Kemm inti konsistenti. Qed tagħmel li qed tiġi regolari mbagħad tagħmel 3 ġimgħat li ma tresaqx law, m'hemmx konsistenza. Jew fil-dover tiegħek bħala missier jew bħala om. Tajjeb illi bħalissa huwa kkonċentraw u qed tipprova tgħin it-tifel u qed tgħallmu u qed titlob miegħu dar affarijiet kollha. Imma mbagħad tidħol il-letarġija dlas u traskuraġni, m'intix konsistenti. U allura kif beħsiebek tinbidel? Kif konkretament, prattikament beħsiebek tinbidel? Li tajt f'dil ħaġa, hemmhekk qiegħed narraqa, irid nibdilha. Kwistjoni ta' ndiema, kwistjoni ta' talb lil Alla illi Alla irid iżejjinna bil-virtujiet tiegħu. Alla irid illi aħna nsiru nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu. Ħantikom il-ċans illi fil-kwiet braskom baxxuta. Taħsbu fuq il-qagħda tagħkom kif tinsabu bħalissa, x'tip ta' eżempju qegħdin tagħtu u itolbu l-Alla fil-kwiet. Itolbu ħed ikun kuraġġ ukoll biex tinbidlu. Issiru eżempji eċċellenti għal ħadd ieħor. Blind, but